Il-virus tal-COVID-19 kompla juri sninu li mwiet fil-Gżejjer Maltin komplew jiżdiedu. Pajjiżna issa tilef total ta' 433 persuna kawża tal-pandemija. Fl-aħħar 24 sigħat il-fħajjithom żewġ persuni oħrajn kif l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li mara ta' 62 sena u raġel ta' 91 mietu bil-coronavirus. Mhux magħruf fejn mietu u lanqas ma nafu jekk dawn il-persuni kienu imlaqma bil-vaċċin, però l-indikazzjonijiet juru li dawn il-persuni kienu qed jinżammu fit-taqsima tal-kura intensiva. Fil-fatt, il-persuni fl-isptar minħabba l-COVID-19 naqsu bit-2 mill-ITU, meta f'din it-taqsima issa hemm 3 persuni li jiffurmaw parti minn total ta' 41 persuna f'Mater Dei. Dawn l-aħħar żewġ vittmi jitellgħu għal 4 il-fatalitajiet li ħallit il-pandemija fl-aħħar ġimgħa. Bejn it-2 u t-3 saru total ta' 3112 swab test li minnhom ħarġu 54 każ ġdid, dan fil-waqt li fl-aħħar sigħat fiequ 57 persuna biex bekk il-każi attivi naqsu marġinalment għal 604. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li l-erba' se jkun qed jingħata l-vaċċin għal walk-ins permezz tal-Mobile Clinic fil-bajja ta' Xlemdi Fawdex bejn il-5 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija.